nkunu wkoll sensittivi għall-bżonnijiet ta' dawk madwarna. Ħalli jekk naħsbu li hemm xi ħadd madwarna li għandu bżonn l-għajnuna, ngħinuhom ukoll. Dan kien l-appell ta' Natasha Azzopardi Muscat, tabiba u d-direttur tal-Policies u s-sistemi tas-saħħa mal-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa fl-Ewropa waqt is-sitt konferenza annwali tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Psikjatrija bit-tema Shaping the Future, the Mental Health of Our Nation. Sostniet li barra minn hekk għandna napprezzaw il-fatt li kull individwu għandu l-istorja tiegħu u għalhekk għandna nqisu kull kelma li ngħidu u noqogħdu attenti fl-imġiba tagħna. Bl-imġiba tagħna fil-post tax-xogħol, fl-iskejjel, fil-komunità, nkunu fejn nkunu, napprezzaw illi ħafna nies għaddew minn tbattijiet kbar f'dawn l-aħħar sentej u allura tajjeb li nkunu daqsxejn iktar sensittivi u meqjusin fi kliemna. Natasha Azzopardi Muscat irreferit ukoll għall-pandemija tal-COVID-19 u li wkoll sfortunatament kellha impatt kbir fuq is-saħħa mentali taż-żgħażagħ, tfal u anke fuq dawk l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà. Kawża ta' hekk kien hemm żieda qawwija fl-att ta' persuni li jbatu mill-ansjetà u d-depressjoni. Għaldaqstant hija appellata l-aktar miżuri u interventi biex il-problemi li nħolqu ma jsirux kriżijiet li jibqgħu magħna għal dejjem. Fil-messaġġ tagħha hija komplet li bħala soċjetà rridu naħdmu biex nibnu ekonomija aħjar u naċċertaw ruħna li s-saħħa mentali tkun ċentrali fil-pjan ta' rkupru li d-dinja qed taħdem tant dwaru. Il-problemi li qegħdin naraw bħalissa fir-reġjun kollu tal-Ewropa u anki f'partijiet oħra tad-dinja li seħħu minħabba il-pandemija ma jibqgħux kriżi li tibqa' magħna għal dejjem. Imma li nkunu verament nistgħu noħorġu minn dik li qed tissejjaħ ukoll pandemija paralleli tas-saħħa mentali. Fl-aħħar nett Natasha Azzopardi Muscat tenniet li kull min iħossu għaddej minn perjodu diffiċli għandu jitkellem kemm ma' tal-familja kif ukoll ma' sħabu tax-xogħol filwaqt li jfittex l-għajnuna permezz tal-helplines.